Wieħed mill-akbar papiet ta' kull żmien kien ċertament il-Papa Innoċenz III, magħruf għall-finezza tal-intelligenza tiegħu. Huwa meqjus bħala l-akbar papa fil-qalba tal-Medjuevu. Fil-fatt, kien fi żmien dan il-Papa li l-Knisja għaddiet minn esperjenza ta' awmin spiritwali li tant kienet tinħtieġ. Kull istituzzjoni kbira jkollha bżonn li kultant żmien tgħaddi minn esperjenza bħal din. Il-Knisja Kattolika bħala istituzzjoni kbira u mifruxa kienet fi bżonn urġenti ta' riforma. Hawl antik Latin jgħid Ecclesia semper riformanda, il-Knisja dejjem qed tinbidel u tiġġedded. U forsi minn daqs San Dominku ta' Ġużman u San Franġisku ta' Assisi fem il-ħtiġa ta' riforma bħal din fis-seklu tal-Medjevu. Iż-żminijiet tan-nofs ma kinux żminijiet għal kollox feliċi, aktar u aktar meta tqis il-bosta ereżiji li nibtu li fixklu l-ħidma tal-Ispiritu Santu. Fis-sena 1203, il-Papa Innoċenz III ta' il-barka tiegħu għal ħidma missjonarja mibdija minn Dominku fost l-Albiġensi ta' Franza tan-nofsinhar. Provenza kienet pjaga waħda. Il-fidi tal-Apostli kienet qed tittappan mit-talim qarriqi tal-eretiċi. Għalhekk, dan il-kanonku ta' Santu Istin li kien imwieled fi Spanja fis-sena 1170 u li aktar tard waqqaf l-ordni tal-predikaturi, għataħħa li jiddedika l-enerġija kollha tiegħu sabiex iġib lura għal fidi apostolika lil dawn l-eretiċi. Rib is-sena 1214, Dominku kellu diġà f'moħħu li waqqaf ordni għal tal-apposta u sentejn wara id-Dominikani jingħataw l-approvazzjoni tal-Papa. Huma kellhom jaddottaw regola diġà eżistenti u allura huma ħadnu dik Agostinjana. L-ordni il-ġdid beda jkun magħruf bħala l-ordni tal-predikaturi minħabba li l-missjoni ta' dawn l-irħieb kienet li jippritkaw il-verità kif darba xandret mill-Apostli. Mhux ta' bxejn li Dominku kien meqjus bħala apostlu ta' dawk iż-żminijiet imqalba. Fl-istess żmien, fil-qalba ta' Umbria fl-Italja, żagħżugħ Anis tmelli l-ġid tad-dinja u wara li ħalla kollox warajh beda jgħix ħajja tal-faqar. Dan kien Franġisku de Bernardone, li eventwalment tant ġabar żgħażagħ warajh li twaqqaf l-ordni tal-minuri. Iċ-ċokon, il-faqar, is-sempliċità, l-umiltà, il-mitezza u l-manswetudni kellhom ikunu l-karatteristiċi ta' dak li kellu jsir l-akbar ordni reliġjuż fih dan il-Kristjaneżmu. Franġisku bħal donnu reġa' qabbat l-ispirtu tal-Patriarka Benedittu u kien għall-Ewropa bħal dawl ġdid f'sistema fejn in-nies kienet medija fi gwerer provinċjali u xewqa għas-seta u għall-akwist. Kien propju nhar l-24 ta' Frar tas-sena 1206 li Franġisku kien milqut minn silta tal-Evanġelju skont San Mattew, fejn id-dixxipli kienu ġew imsejħa biex jitħallu kollox warajhom. Ir-radikaliżmu tal-Vanġelu kien qed jerġa' jinkarna ruħu fi Franġisku u s-segwaċi tiegħu li bil-ħidma apostolika tagħhom reġgħu ġeddu il-messaġġ tal-qalba tal-Vanġelu ta' Sidna Ġesu Kristu, din id-darba fid-dinja ta' żmienhom.